Il-Gżira Awċija qed tara andament pożittiv fit-turiżmu mis-suq Malti. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fawdex Joe Muscat qal li meta fl-ewwel ta' Mejju tneħħew l-ewwel restrizzjonijiet u kulħadd seta' jaqsam il-fliegu bejn Malta u Għawdex, il-Gżira ta' Tletoljiet bdiet tara l-ewwel sinjali ta' attività. Saħaq li jekk kif minn nhar il-ġimgħa reġgħu fetħu r-ristoranti, Għawdex komplet tara aktar attività. Hemmhekk bdejna naraw l-ewwel interess tal-Malti fil-Gżira Awċija. Ovvjament kif bdew jgħaddu iktar il-ġranet u mbagħad it-ħabbir ta' restrizzjonijiet li ġew imponuti fuq ir-ristoranti biex jiftħu bi protokolli ta' saħħa, hemmhekk imbagħad rajna iktar interess u qegħdin naraw li ma' kull iktar ma jgħaddi żmien iktar qed ikollna domanda mis-suq domestiku li jżur il-Għawdex. Fil-fatt, bejn 40 u 50 ristorant fetħu f'Għawdex. Bħala medja r-ristoranti raw bejn 80 u 85 klijent fuq medda ta' 3 ijiem. Iżda qabel dan l-ammont kienu jarawh f'jum wieħed biss. Il-farmhouses u postijiet oħra ta' akkomodazzjoni wkoll qed jiġu riservati. Uħud minnhom diġà għandhom il-proprjetà tagħhom f'Għawdex u allura hemmhekk ir-ristoranti jistgħu jiggwadanjaw minn dak it-tip ta' suq ukoll, però qegħdin naraw ukoll domanda għall-akkomodazzjoni. Primarjament bħalissa id-domanda fl-akkomodazzjoni qiegħda tkun f'dak it-tip ta' akkomodazzjoni aħna nsejħula s-self catering, il-farmhouses, l-appartamenti wet. Mill-ġimgħa d-dieħla se jiftħu wkoll il-lukandi l-kbar f'Għawdex li wkoll qed ikollhom domanda mis-suq Malti. Jidher li l-andament huwa pożittiv min-naħa tas-suq domestiku lejn Għawdex u allura qegħdin jistennew ukoll li huma ikollhom rikjesti għall-akkomodazzjoni fil-lukandi rispettivi tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.